Għal xelta ta' drappiet esklusivi għal kull okkażjoni, Ivory & Co. Imdina Road, Ħattard. U ekku, senjuri, dik kienet il-15 il-kanzonetta li għanna l-lejla baqanna kanzonetta oħra li ser tkun l-aħħar waħda f'din 38 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu b'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali u bil-għajnuna tal-Malta Arts Fund. Meta konna man-nies, bdejt nisma' ħafna nies jikkumplementaw kal-libsa partikolari u sabiħa li għandek il-lejla. Ġifieri biex xira li issa ġejna hawnhekk ngħidlek proset ta' din il-libsa sabiħa x'vera. Mela Clint la tissemmijek, jiena minn qalbi nixtieq nirringrazzja lil Ivory & Co. ta' dan id-drab tal-libsa, lil Giovanna Grekka l-ħjata blidejn. Nista' ngħid. Għamlitha ġifieri. Hija kollox blidejn. Għax fiha ħafna l-ewlu u tal-affarijiet. U ma tistax tita bil-magna. Lura blidejn kollox. Mela. Lejli nħejta. Ħankompli nirringrazzja. Ringrazzja. La qegħdin sewa. Nixtieq nirringrazzja wkoll ix-Shoe Market tal-Mosta taż-Żarbun, il-Highlight Zone ta' Ħaltarxin, il-hairdresser tiegħi, u l-Hair Reflections and Beauty għal-makeup tiegħi u tal-kantanti tal-kor l-Anja tal-Poplu. Grazzi mill-qalb. Għal xelta ta' drappiet esklusivi għal kull okkażjoni, Ivory & Co. Imdina Road, Ħattard.